U issa minna u ftit ta' sekondi oħra il-ħers tasal qudiem il-bieb ta' ċentru Nazzjonali Laburista. Hemmhekk jistennew ħadna kemm rajna lill-Prim Ministru, Dr. Robert Abela, is-Sinjura tiegħu Dr. Lidja Abela flimkien mal-membri tal-amministrazzjoni tal-Partit Laburista li huma mmexxija mid-Deputat Mexxej il-Perit Daniel Mikallef il-komplement tal-amministrazzjoni flimkien ma' l-Eżekuttiv Nazzjonali membri tal-Ferat u ovvjament il-ħaddiema taċ-Ċentru Nazzjonali Laburista. Nistennew illi issa fil-fatt naqqas ir-ritmu il-korteo u il-ħers tal-waqt tieqaf quddiem iċ-Ċentru Nazzjonali Laburista. Hemmhekk imbagħad il-Prim Ministru flimkien mas-Sinjura tiegħu isellmu lill-Avukat Mifsud Bonnici jipoġġu wkoll kuruna tal-fjuri. Nixtieq ngħid li qabel telaq minn Mater Dei il-tabut ta' Dr. Mifsud Bonnici tpoġġitlu fuq il-bandiera ta' Malta. Hekk kif issa tinfetaħ il-ħers naraw illi it-tabut ħajkun bil-bandiera ta' Malta, dik hija ċ-ċabċipa minn dawk kollha dan huwa mument kommoventi għall-aħħar kemm għal dawk li qegħdin preżenti, kemm għalina hawnhekk fl-istudio, kif ukoll għalikom li qegħdin issegwuna li dan huwa mument fejn l-Avukat Mifsud Bonnici reġa mar lura fit-tieni dar tiegħu. Għaliex hawnhekk Dr. Mifsud Bonnici baqa' jattendi sal-aħħar, baqa' jagħmel dover tiegħu sal-aħħar anke meta kellna lid-Deputat Mexxej nhar is-Sibt li għadda jgħidilna li fl-aħħar snin meta saret anke l-elezzjoni għal Deputat Mexxej minkejja illi kien saħaq. Hemmhekk qed naraw issa il-Prim Ministru is-Sinjura tiegħu jpoġġu il-kuruna fuq it-tabut illi huwa mdawwar bil-bandiera Maltija, it-tislima tal-Prim Ministru f'isem il-Partit Laburista, l-Prim Ministru u s-Sinjura tiegħu Dr. Lidja Abela, ċabċipa twila illi qegħdin jagħtu kemm il-membri tal-amministrazzjoni, il-grupp parlamentari, l-Eżekuttiv Nazzjonali, il-Ferat tal-Partit ħaddiema taċ-Ċentru Nazzjonali Laburista li huma miġbura hawnhekk quddiem iċ-Ċentru Nazzjonali Laburista għal din it-tislima simbolika u mill-qalb. Lejn persuna li ta' qalbu, li ta' ħinu u li ta' ħiltu sibiet tiegħu lill-Partit Laburista. Il-ħers issa tinala u bil-mod il-mod il-korteo jitlaq fitriqtu lejn il-Knisja tal-Immakulata Konċezzjoni fil-Ħamrun biex fissa tgħin u nofs imbagħad tibda il-quddiesa suffraġu għall-Avukat Carmenu Mifsud Bonnici. Tabut imdawwar bil-bandiera Maltija, bil-kuruna li għadu kemm poġġa il-Prim Ministru Mexxej Laburista u s-Sinjura tiegħu fuq it-tabut issa tkompli fit-triqta dawn huma momenti tal-istorja tal-partit, huma momenti mhux daqshekk sbieħ, imma huma momenti li jfakkruna wkoll fil-ħidma ta' dan ir-raġel kbir, ta' dan il-ġentlom illi ta' ħajtu, illi ta' ħinu, li ta' flusu wkoll għaliex qatt ma ħares lejn il-flus imma dejjem kien lest illi jgħin kull fejn kien hemm bżonn